Ġie inawgurat il-proġett ta' restawr tal-għajn ta' Bendu, sit storiku li jinsab faċċata tal-għajn il-kbira fi Pjazza Lejjun fil-Fontana. Dan il-proġett sar wara l-sena l-oħra waqgħet parti mis-saqaf ta' dan is-sit u bħala prekawzjoni nagħlaq minnu fiha l-pubbliku. Fl-istess ħin il-Kunsill Lokali tal-Fontana daħħal applikazzjoni ta' emerġenza lill-awtoritajiet tal-ippjanar biex isir xogħol ta' tiswija. Il-Ministru Għal-Għawdex Klint Kamilleri ringrazzja lil ħaddiema kollha li ħadmu fuq dan ir-restawr u fakkar fl-importanza li nieħdu ħsieb il-wirt kulturali tagħna li huwa wieħed mir-raġunijiet prinċipali għaliex bosta viżitaturi jażlu li jqattaw il-vakanzi tagħhom fil-Gżira Awċija. Il-Ministru Għal-Għawdex flimkien u permezz tal-ħaddiema tal-Gvern tiegħu daħlu għal biċċa xogħol ta' restawr fejn inbidlu partijiet mill-istess saqaf bitrafi ġodda b'restawr mbagħad ukoll tal-bqija ta' din line sabiex illum il-ġurnata jisterġa' jitkawda mill-ġdid mill-pubbliku li huwa fl-aħħar mill-aħħar anzi hija għajn li għadha tiġi użata sal-ġurnata tal-lum fejn l-ilma ġieri ilu ġej minn żmien twil u hekk donnu ser jibqa' jagħmel. Ġifieri dan huwa proġett importanti, proġett żgħir, proġett ta' restawr, proġett li fl-aħħar mill-aħħar qiegħed hemmhekk sabiex jitkawda wkoll mill-pubbliku.